In-negozji bħalissa mhumiex qegħdin jinvestu, iżda l-għana ewlieni tagħhom huwa li jsalvaw minn din il-pandemija. Din hija waħda mill-konklużjonijiet li ħarġu minn rapport il ġie ppreżentat mill-Kamra Maltija tal-Kummerċ bl-isem l-indiċi tal-fiduċja. Il-Kamra tal-Kummerċ flimkien ma' Visage Malta ħarġet l-ewwel rapport ta' dan it-tip li fih 30 paġna bilan li dan jiġi aġġornat kull 3 xhur. Ridna mhux biss nitolbuhom kif qed iħossuhom huma u x'qed jaraw mhux biss illum imma anke fil-futur, imma wkoll ikkomparajna l-ħsibijiet u l-konfidenza ta' dawn il-leaders tal-businesses tagħna komparati ma' pajjiżi oħrajn fosthom l-Ingilterra u l-Amerika. Il-Kamra tal-Kummerċ iddikjarat li r-rapport tal-ewwel 3 xhur issa huwa lest bis-saħħa ta' surveys li saru f'Diċembru u Jannar fejn kapijiet eżekuttivi u nies fin-negozju ġew mistoqsija x'jaħsbu fis-sitwazzjoni preżenti tal-COVID. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li n-nies qegħdin jittamaw li fix-xhur li ġejjin in-negozju jerġa' jibda jirritorna għan-normal. Madankollu 34% qalu li n-negozju se jdum aktar minn sena biex jirritorna għan-normal. Il-biża' tan-nies fin-negozju huwa jekk humiex se jkunu kapaċi jżommu miftuħin sal-aħħar tas-sena. 4 minn 5 jiddikjaraw li ġew affettwati ħafna minħabba il-pandemija.